Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia u ż-żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil Bernard Grech Jinsabu Seqer Fuq Xulxin dwar min jiżgarra l-ewwel fil-kampanja tagħhom huma bdew il-kampanja baxx kontra xulxin fi żmien meta l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista għadha qed tistenna l-evalwazzjoni fuq iż-żewġ kandidati tiġi konkluża. Meta waqt konferenza tal-aħbarijiet li Delia staqsejnieh dwar dak li qal Bernard Grech fl-aħħar jiem, Delia qagħad attent li ma jiżgarrax u jeħilha mal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista. Sfortunatament jiena nimxi ma dawk li huma regoli tal-istatut tagħna u għax għadha ma bdietx b'mod formali l-kampanja tagħna ma jidhirlix illi huwa xieraq li nagħmel kummenti fir-rigward tal-kampanja interna għall-Kap tal-Partit Nazzjonalista. Minkejja din id-dikjarazzjoni fuq il-mezzi soċjali tiegħu Delia m'għamilx l-istess u b'reazzjoni għall-intervista li ta' Bernard Grech lit-Times, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia qallu li hija stramba li tellaq il-kampanja tiegħu fuq nota negattiva. Bi preludju għal aktar ġlied tul kampanja missielta bejn iż-żewġ kandidati nazzjonalisti, Delia tefa' botta u qal lil Grech li n-negattività jista' jkun ġejja mill-konsulenti tiegħu. Intant Bernard Grech ukoll ġmielu jdur il-kmamar tal-aħbarijiet u jagħti l-intervisti. Fihom attakka lil Delia u identifikah bħala sors tal-firda fil-Partit Nazzjonalista, mossa li ġabet ir-rabja minn bosta membri li qed jappoġġjaw lill-kap attwali. Grech ukoll beda jdur il-każini nazzjonalista fejn l-aktar għandu appoġġ, mossa li waslet lil Vincent Borch magħruf bħala ċensu l-iswed biex jistaqsi liċ-chairman tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenek jekk il-kontestanti għall-kap tal-Partit Nazzjonalista jistgħu jibdew bil-kampanja tagħhom minn issa. Dan fid-dawl tal-fatt li l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista għadha trid tikkonkludi l-proċess ta' due diligence u tevalwa l-żewġ kandidati. Intant fl-istess waqt li Adrian Delia prova juri li huwa subaħ dritt ma' dak li tgħid il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista huwa reġa' uża fondi tal-Partit sabiex tella reklam fuq Facebook. Dwar dan qed jerġa' jiġi investigat mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Ritratt ta' reklami li għandu fideh One News juruk fir-reklam fuq il-paġna personali ta' Delia ġie mħallas mill-Partit Nazzjonalista. Għal dan qed tilmenta tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li tinsab wara l-kontestant ieħor Bernard Grech.